L-eks membru parlamentari Ewropew Laburista Cyrus Engerer qal illi twarab mill-Labor ta' Roberta Bela għax kien voċiferu bil-kritika interna tiegħu fuq numru ta' affarijiet li bdew idejħu. Mistieden waqt diskussjoni fil-programm ta' Andrew Azzopardi fuq l-RTK, il-partner tal-kap eżekuttiv tal-istess Partit Laburista Randolph De Battista saħaq illi ġie mwarab mill-Labor għaliex tkellem fuq il-gvern illi ma jridx jirrikonoxxi l-ambjent bħala dritt fundamentali tal-bniedem, il-mod kif Bela mexa fuq il-kwistjoni ta' Jean Paul Sofia u kif il-gvern qed jitratta tal-ħaddiema barranin. Engerer jisħaq illi jekk fil-Labor ma jkunux komdi b'dak illi tajt tispiċċa mwarab. Jien kien hemm numru ta' avvenimenti li dejquni ħafna, il-mod ta' kif ġiet tackle is-sitwazzjoni ta' Jean Paul Sofia, il-mod ta' kif qegħdin ngħidu li l-ambjent m'għandux ikun dritt fundamentali tal-bniedem, il-mod ta' kif qegħdin immorru lura minn ċertu drittijiet u libertajiet ċivili dwar l-ugwaljanza li hija daqstant importanti għaliex l-ugwaljanza skont tal-min, dik xi ħaġa li jiena iddejjaqni ħafna, ġifieri ugwaljanza għal persuni LGBTIQ aħna l-aqwa mhux fl-Ewropa, ta' l-aqwa fid-dinja bħala pajjiż fejn tidħol din l-ugwaljanza. Mbagħad fejn tidħol ugwaljanza għal persuna LGBTIQ ta' kulur. Hemmhekk jinbidlu l-affarijiet kollha. Jekk inti ħaddiem barrani qed tgħix f'pajjiżna, inti tiġi hawnhekk nasruk, nibqgħu nasruk sal-ħarqatra u mbagħad narmuk. Abbuż li huwa inaċċettabbli, dawn affarijiet li jiena jdejquni ħafna u nitkellem dwarhom. Issa għaliex titkellem dwarhom, ovvjament ikun hemm min ma jkunx komdu bik u allura jipprova iwarbek. Mhux problema, jien nibqa' nitkellem. Cyrus Engerer saħaq illi hu ma rridx joqgħod iċabċab biex iżomm kariga li tkun toġbu bħal ħaddieħor. Fl-opinjoni tiegħi, jekk inti qed fil-politika biex biddel l-affarijiet u għalhekk nemmen li persuna tidħol fil-politika, m'għandekx toqgħod tibża jew tiddejjaq mill-fatt illi se tkun qed taqla dawk id-daqqiet għaliex għalija l-iktar ħaġa faċli dejjem kienet illi tibqa' f'dak il-partit illi qiegħed fih, illi qiegħed elett grazzi wkoll għal dik l-organizzazzjoni u toqgħod iċċabċab u tgħid kemm l-affarijiet sejrin tajjeb. Imma jekk tagħmel hekk ma tkunx qed tikkontribwixxi sabiex il-pajjiż jimxi l qudiem u jmur aħjar, però tkun sempliċement qed tikkontribwixxi għalik innifsek biex tibqa' tokkupa l-karigi li ħafna drabi jkunu jogħġbuk. Intant l-eks MP Laburista għamel referenza għal famuż pattim xajtan illi 4 snin ilu kien tkellem dwaru Roberta Bela, Engerer jisħaq illi sallum għadu ma femx għal xiex kien qed jirreferi il-Prim Ministru. Deċiżjonijiet li jieħdu huma biss marbutin mal-elezzjoni laqas mal-appuntament elettorali li jmiss. Anke jagħmlu pattim xajtna biex nikwota. Il-nazzjonalisti da? Kulħadd. U lex il-nazzjonalisti. F'dan il-każ nitkellem dwar il-Prim Ministru ovvjament, però il-kelma fil-taddi tal-pattim xajta, ma. Laqas Mela. Finalment, Cyrus Engerer insista illi s-sens ta' skonfort hija normali fiż-żewġ partiti madankollu saħaq illi minħabba l-fatt li jagħmel l-aħħar 3 snin kontinwament jikkritika spiċċa twarrab għal kollox.